nil-għakom għal-programmi jħor politiko. Il-lejla ġewa l studio mjaj nil-għal professor Arnold Kassola, nil-ingrazzjak tal-li jħarġajt ġejt mana. Mala, Arnold, dijena il-kem l-elezzjoni l-ħat kontesta tal-Europa? Kontestajt un kolla, 4, 9, 14, 19, nil-ħabas wahda All right, wahda. O, rajt, issa, mela, jek tiġi elettinti din id-darba, ma li ma grupp tinaqat fl-Europa, x europa jem diversi gruppi Naturalmente il gruppo liktar vicinti għaj u għal gruppo tal-ħodor uh, li ġaj iħaddan fi numru indipendenti minn pa'izi differenti. Ovviamente, kunti t'amel f'te'im fejna ma' xem uh, affarit li jina um, ma' naqbilx mal-ħodor, specialment f'affarit ta' kuscienza, u kunti t'amel f'te'im li jinti kollog vot hiles f'u l'affarit ta' kuscienza, mux t'iġib. skjaf il-sir bħal Malta fejn għaxħajdek il-Prim Ministru tittivvota kontra inkjesta għal-Sofija għal-rabħal ħmar u għal-kem temmen 100% l-oppost di kollok Sfor fortunatament fil-Europa fil-gruppi fil-Parlament Ewropew din il-liberta edha jem u tista tin-negozja. Fil-fat mera ħafna kandidati jivvotaw kontra. Issa, isxju li ovjament naf li għal-qalbek il-ek bidu naħseb tal-karriera politika tijak hija fuq l-ambjent. Titkellem. L-Europa għanda target nistawnejdu naħseb ambizjus ħafna li sa' 2025 tishtiq li nġu karbon neutral. Pero jidell li da' 2050. 50, 50, sorry. Pero dan jider li muxħaj kun faċli, għax anka l għabdaw ju protestaw u l-lowel, għax n-sommar ridu jinaxħulom xie pesticidi. Pero jentum bat taqbel eżempju ma protesti tal-bdiju, għax daw parte minnom kienet li, speċi għawak ġe l-Europa ridu ċertu għaffariet li jistaw jużaw. Eman bat nġibu l-għaffariet minn barra l-Europa, naħseb fadamie, senzijum ma nafx. Rara, il-prinċipju u għatajjeb. Jina naħseb li titkun miġnun li tajt isma <coughs> lej, jien li kolli il-fertilizzant tal-kimika li jumbazza jagħmel il-kanser, eccetera, <coughs> illum nafuhom daw biex jagħmlu. <coughs> jiġifieri li inti tajt lan antana huwa li daw jitneħħu hija xi ħaġa tajba u loġika. L-isbal li sar anki speċjalment da fil-qasam tal-bdiewa, i li qabel ma ħarġu direttivi f'dan il-każ biex jitneħħu il-fertilizzanti ibbazati fuq il-kimika, Kellek l'Owel ti prepara un pacchetto ta' inuna finanziaria l'il-bdiwa li minna inti ttaffi al-azzidiet fil-spiege che si sejkollu il bidwi. Mela, et naqblu li mai colli xiktar glifosite, li mai colli xiktar xombo e chimica, naqblu. Però, inti l'Owel, abel ma milda, l'Owel rittara e tistudia, o tajtara, il bidwi l'um eti un fuoco. 10 euros, per eżempju, 10 euros biex jixtri l-fertilizzant tal-kimika. Ek se jibda juża kif irridu aħna il-fertilizzant naturali, disa tiġiħ 20 euros, kilo, miflok 10, mela jgħan għamlu pakketta so many x miljoni biljoni. Biex aħna najdu l-bidwit konfondiġ, inti se tolilek veru, minn 10 għal-20, imma dik id differenza se titħallas minna, min dan il-pakket li jett namlulek. U għallura, mek, il-bidwi ma jkunxet i bati min zidit fl-ispejjeż ta' produzzjoni u fl ħin pero tkun jett il-prodott, u t-tejjeb saħtek u jett u kol, eventualment tara kemzeti il għadanja min l ta' tal isptarijiet ta' MRIs, ta' medicini, etc. Imma l ewwel dejjem irid ir jett li rimedju Li jett li jagħmlu li ħarġu

ti-prepara dal-pakket bi-tajnuna l bdewa biex jittaffiru mill-spiejes un-baħt nimxu lejn eħ-karbon jutil anki fil-qasab tal-agrikoltura. Fodri, nti taqbel li l Ewropa n-dazzum il-farmers kontenti biex jibqaw jahdmu li-kal-naturali, għaxa zempju kanna l-Josef Muskat, għalf-interfis taq għal-għal-ħaris taq d-ditt għal ħares, alla ħares ma nżidux l-inċentivi biex anzi nħajru iktar nies ikunu bdiewa. Għax, specialment issa għal rajna l-Covid, u li rajna l gwera tal-Ukrajna, il-food security li il-Greens 30 senilu jien wieħed fostum konan konna nitkelmu dwar l-importanza l intikollok il-ħazna tal-ikel. All right, issa rajnija xieġifiri met intikollok il-gwerra u mandik il-ħazna tijak, U għahna l-Maltin iktar u iktar, għagġa l tana ija tant tan zaħira. U taħmir li aħna, aktar etna erdua, għanna l-bini, għax moħna bis fil-profit immediat, u għallura kul-għalqa u dizzed li jettim bena ifisser għal għajn għaz biex produċi li kell. All right? U ankija minneti għet jikri għal-rekreation il-jow jishtri l-eliqi 200.000, 250.000 biex nardaħati kollu fejmur mal-familja. Egen, minn bil-ġdijt għal-kemmu setin bena, dikja spiċat mill-agrikoltura. Mela, aħna rridu morru lejn-agrikoltura sostenibli, naturali kemm jistajkun, pero biex dani seħ, rridu natu l-bdiewa l-agbar ajnuna, l-agbar inċentivi, eccetera. Eh, fodri jinti taraħ, ħafti t-iħsu problem għalli dawla ħarsni snin jisu l-Europa ġiet. t totalment, kollox barra mill-Europa. Rajnija fil ħwejjeċ fit suti s ħafna Ħafna f-fariet, għax, biex n-iħsu. Għadċej biex n-iħsu. Għalix n-iħsu, għax, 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 in għax, il-gerijiet tal-futbol, għax, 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 that shay pain issa for future gain milli il gain issa biex un namlu ħajjitna nsofru eġi firi għax aħna tnasbu u hija issa li il l konsumatur ma tiġniex irħasta le kważi l-istess it il t-shirt tal-firma xorta 150 euro umlek Ikun għamlu l-Kambodja jkun tom 2 euro saħħom dawk qed ibatu jinni preferi l-dawk inti jom 10 euros li għedin jamluħ. U inħallas 150-160 jekk jemżon, milli u ma jihdu tu, ibatu, isofru, u wan bat, nħol, u praħ, għajfajni, minna li jina għadanjajna. Il-kumpanija għadanjajna. U bis l-erba gbar, bis l-kija. Ma mul bis l-erba gbar, l-erba bittu euros li tajtu ta' ġurnata fil-Kambodja, fil-Indonezja, fil-Nepal, fil-Bangladesh, ma jistaxi għax ċjamel, jemigra. Imur ifittex posti toħrajn. U għallura mbata għandek li xul gbir liħor tal-emigrazjoni. Mela mux aħjar inħarsu kem kem xaħġi zjet, namlu daqxie sagrifiċu issa zaħir biex nieħdu bat il-benefiċi ktar taħt milli naħtfu issa u din il-mentalità ta' numru ta' gbir, specialment f'Malta, eh, ta' nis. Eħi, għallax issa. Aċħana għajdu l-Europa l-Europa. in kolli Malta, eh. Ġifiri, jina nemmen fek li aħjar nieħuf titin qasik illum biex inkun nista' ngħix iktar komdu fil-futur u ngħajjex il-ħaddieħor daqsxej iktar komdu ukoll mhux noħodlu l nista' sara raqta demmu. Eh, ixxi oħra ti u wkoll t fiha dik hemm hija l-immigrazzjoni. Deċiżjoni ta' Malta u tajjeb ngħidu li ta' Malta biss hawnhekk u m'għandhax taħt xejn li hu fuq il-biċċa aħna kabbarna l-ekonomija fil-vereta fuq il-numri ta' n-nis. L-ħafna minnum ovvijament ġew bċi lejber għaddannu tal-ħaddima mal-tin. Inti, jek tkun el-elett, xħat għamel biex forsi taħdem biex tibdel din it ekonomija li tħanna fija li donnu eħsa bħal ponze skim kif ġiljedna li jek mux ħagġib s sektar nis u tibni jektar, ħaj kollassa Voldri ħajkonna uh, zmin ridu mbaħt, uzgur biex narranġaw. Dakka fil-ħajja kolġi, ek kinti tibda tilab fil-Premier League, jif fil-Champions League, Ronaldo. Un fil-tmiddista ta' fil-ħodu naraħaw jgħamil il-fil-almenu mill-daħħa. Muxek, ġurnata. Għandu kważi 40 sena, jibda jħu breakfast kif suppost, un bat jgħamil ekxa fil-ġim. Un bat jmur training mat tim t-let sijat. Un bat jgħu għat-sija, sija għara il-free kicks. That's pain, no? Bixi għandu dak il-figur ta' six pack, għara jinkul kull mandi five and a half pack. Biex ta' sal għal dak it-tip ta' riżultati, qed titis sagrifiċċju jdispjaċini. Però mbagħad dak jista' jħodlu kuntratt mit miljun. U jaffordja, Ħadd ieħor li ma jridx jagħmel dak. Jagħmel sena sentej at the top, jagħmilhom, ma mbagħad jibda jrabbi u jibdew neħħuh. Ronaldo lieħor l-antik right, Adriano, niftakru, kien mal-inter, ecc. għax ma jiridu xiemnu sagrifiċi. L-istess l-ekonomija. Aħna, il-problema tagħna tal-ekonomija, jabbazata ħafna fuq il-bini. Per eżempju, kollox marbut mal-bini, l-inġibu ċiplejber tal-bini, li jumbat nibnu unuħdu l-kampanji kolla ta' għana, eccetera, u dak problema uħra li ġat kellina dwara. Un bat nibdu l-fettijiet imma rridu nimlu għom, rridu minn barra biex nimlu għom. U għek ti għafdi, ti għaf isar rota. Mela, number one, jirridu nollu decent basic salary. is salarju minimu baziku malti, ma jistaxi jibqa iktar minn mitt euro. Jiena jien, minix ekonomist, najċifra, najtin asminha minn u 500 euro biex biex tajx deċenti, ha, minimament deċenti, bil-fors. Mela jkki, għaxe ma maltin. Ezgur li ma sibx maltin. maltini ma jridu xaħdmu għaxa z-zini. Emm maltini jridu jaħdmu u kwalifikati. Emm jtu 900 fi xaħar. U għat jitil u. Orrajt, għallura jitil mela ejja natu paga deċenti bazika lil-maltin. U naħseb, li jemmek ċerti jobs li l-lumet jamlum bil-fors il-barranin. Għax bieċi plejber. Il-Maltin ektħalla son tajjeb jibdow jamlum u kol. U nibdow innaqsu daqxejn mill-immigrazjoni mil, mil legali. għal daw l-għumma għana l-lum il-problema tal-immigrazjoni irregolari. ċemot juħor, tonno solħu. Għazila, għazit eżisti. Tista terġa t eh? Ġiviri ma nistawx n imma n nis li il boat people ġew 200, għandikum 250 dis-sena, f-sena, mhux dak, dik mġik il-problema ta' l-għal. l huma il-30.000, 40.000 jgħet jgħu, imma għen, na basic salary. Tu, għajjan ipruvaw mbidlu it tip ta' ekonomija. Aħna riċerka u innovazzjoni f'dal-pajis, Kemm nistaħroċan għal l fl aħna l aħħar fl-Europa, jidhir li flimkien mal-Bulgarija, riguard research and innovation. Aħna kull ma investu fil riċerka iġifiri il-żar li għeddin fl-universitajiet. Aħna għazanna ċentafu li aħna naħseb l-uniku par pajis fl-Europa li mandu ċentru ta' riċerka. Biex ti riċerka <coughs> malta titkun jow l università taħdem, jow il-lemkas. Li mu suppost bil forsi ma li fi realtà l ewwel għan taħħum li għalmu li taħlin fi klassi. Muxek. Dak, un bada, mentri kull pajis għandhom il franċiżi Sant Nazjonal de Recherx, italiani, Konsilju Nazjonali de riċerke e de Recenze, li jinti tkun employed bis, imma immaginakom, kun kull jum, t-minti jes, minsijat kull jum, impiegat bis biex ti biex tfittex, biex t-esperimenta, fu affari che matta fsi che si E ma che matta me li? Musa, egi, bo, affi risultato. che mi ha detto che il gazzetta, gli studenti del, e il PhD, filo facoltà dell'engineering ingegnering, scopra pillola al colesterolo, per esempio, malti, bittesi, da bittesi, e sammagina come che, me la, investu, fci, di ricerca. Flusi, fissu, sì, pein, pein, per dire, per dire, per dire, per min 0.6 u tal-GDP. L-Europa pala medja li ju 3% tal-GDP. Mela għajjan il-riorientaw mil-bini, mil-ġebla, eccetera, għal-riċerka u għall innovazzjoni u għajjan orientaw li green jobs. Illu bil-żibel huwa job gbir, and it's a green job. Li toħloq n-enerġija mizzibel, etnamluwa. Imma nistaw n-espandu u toħlo il-jobs il-borza ta' t ta' tal-erba u tal-ġima li hija bil-frott, bil-ħaxix, bil-ħobs, etc. tal-organik, dik qed produċi kompost natural fertilizer, mela naqblu erġajna morna lura li ma kellix m'għandniex il-kimika, nipproduċuha u l-baj effett qed l lill elektrika. elettrika għal erba' mid-dar, għal ħames mid-dar minn dik il-borza ta' nar ta' tnejt li ta' mela ejja aħna immorru lejn green jobs lejn riċerka u naqsu bil-mot il-mot mill u anki drastikament ċerti affarijiet jina najt fil-programm elettorali tijaj, moratorium stop sentej mil-binijoli. Biex nibdow minista ma dik mal-low emmem xtaħmen, għax ma jistax jikun inkomplu at this rate, all right? U għemmek bil-mot il-mot tibda taffi. U tibda tati aktar ġobż il-Maltin li ġib an asħtija li ġib il-barranin u l-barranin biċi plejber minn barra. Essenti, taraħħa però bħala għu eżempju r-riċerka u l-innovazzjoni, għax fil verità numru ta' Maltin barra minn Malta. Jien nesċu bil kbira eżempju f anka il-Majo Clinic għettit meċċa minn Malti, ma ta' di istituzzjoni. Wahda mill-laħjar ta' d-dinja kmux laħjar. Allura, allura, ħanajlik, allura biex iġib il-dak li il-Majo Clinic Malta, għettit għaw, li se jisib laq apparati ta' d-dinja. Mux jakka, biex u jaf li sa' jkompli bil-riċerka tijaw

Għax għanna mimħuħ veru tajbin id-dinja kolla. U sfortunatament minħabba id-demoralizzazzjoni li għaw fil-pajis, minħabba l-korruzzjoni, minħabba il bazuzlizmu għasta meritokrazija, eccetera Għax fil-dak tal-kazin, tal-tal-dal-għallu għajdaħħalni kellimni nil ministru u jġibli l-għallu l l għallu għallu l lura, għallu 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 l l aqwa apparat. U għallu flus

taħtna għanna l-vulkani baqqu. Tkellem Peter Gatto. Għanna, bħala ġeologu. Għanna letna. Għanna stromboli. Għanna vulkano. Għanna pantellerija. This is all. Erja fe għandek baqba enerġija elettrika taħt patatna edha. Għaw, research project wieħed malti fuq geothermic energy. Nitkellmu fuq ir-riħ nitkelmu fuq il-moċ. Bad bil-kem ta' dik d-dajnija ta' l-moċ, nitkelmu fuq il-xemx, nitkelmu ħafna u namlu ftit, imma l-menu ċaħġa namlu, imma ġeotermik l-enerġija li tiħu minn <imiteration> min, min, ba' minn vulkani, Iceland per eżempju jużawa. Isaxnu d-djar, l-ilba ġej kollum saxħan mill-gejzers <imiteration> li għandhom taħt l-art

Issa enti favur ir nationalization tal-ekonomija ħalli ja jessa il-middle class x'nafu li bħalissa bil sistema kif qed tintuża globalista jgħidu globalista imma insomma l-ftit nies jakwistaw kollox il-middle class qed tispiċċa fqira fil-verità. Jien naħseb li one meta nċija kwistjoni ta' renationalization. Apparti l-fatt li naħseb il-triq taqbel jew ma taqbilx, il-fatt li qegħdin fl-Unjoni Ewropea ma tistax ta' renationalizations ta' ta' affari. Tista' ta' ti sussidi għal ċerti eh, attivitajiet baziċi, da' kiva. Li xikultant, tista' jkollok għajnuna mill-istat, imma, in generally speaking, għandek irrit level playing field. Iġifiri, irrit il kontrolli naħseb, dak da' kiva li, li irrit iġi mux free for all. U batuna l-noll il-prezzit kif ir Unna għamellili, bliskuza għax i tse free market. I free market, Iva, veru. Imma l-free market irritu kunem kol fair competition. l L-mawx. Mux jena ta' parsi noħroċi it tender U t-tender ġa' jett l-est li għett il jett għal-partit. jett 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 fuq Malta fuq l-Europa, jett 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 li jett malta jett tender li jett Malta jett jett minnhom. Jer ikolna l-appelli, għax il-number 2, il-number 3, eddu għagħda iktar għali minni. il, -il, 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 -il teknologija tijaw iktar antika minn jaj u d-dana e, bidja čoe, u d-dana ti minn min i. U għallura, appell, undu b'sejrin sentajt li lita nappella, jessanna bħalissa d-dija propju tal-matab, tal-risajt, tal Tal-inceneraturiġi presentat bħala xaħġa, etni tifu kemma insomma. Da suppos, bada jahdem, bada jahdem 2022. Adna eddin f'l-stadio, lum 2024, f'l-stadio fejn id-ditti il orti il-orti contro il procurement, contro la kifinata il contratto. Mela, għalija mushri rinazionalizzazione, però certi controlli mill-istat, ma seri. Mux għax dakum bat. Palma, so u regolatori, jemma l-għajt għak jibqa d regolatori. Għax dana il-ħabib ta' Peppi, mela nħalluħ ta' xin dana. Għalek naqdu sejrinek, nal-u għajnejna, se nipa u jkollna da' unin li nugwaljanzi fil-ħajja. Issa, jem, ixi uħra li ovvjament ħatkun parti li naħseb mill-ftal-MP, ija dik tal-abort. Inti taqbelli l-abort ikun inkluz fil-ċarter ta' drittijiet tal-ju. Kifet jiproponu? Jena ma naqbilx, kif dejjemet, naf u nifem li jem nis li jemnu li il-fetu mwix ħajja u għana u għallura nista nifem il-pozizjoni taħħum la titlaq minn dak il-prinċipju li l-abort jista jisir għalix mux ħajja. Jina le, Jina nemmen li il-fetu huwa bidu taħħaja u għallura la nemmen li huwa bidu taħħaja irrit kol niprotegjiħ. Huwa għal din ir-raġuni li jiena kontra l-abort, ħlief naturalment meta jkun problemi seri għall-mara, allora mekk l-ewwel għandha il-protezzjoni tal-mara, imma f'każ li, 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 li mhux dak il-klass, le allora manem hemm minx entrenchment għandu fil hemm entrenchment fil-Kostituzzjoni fil <coughs> fil fil-Charter fil u-fundamental fil Right. o tal-an naqra ta' dat da, kellem Raġel Joseph Muscat f'volu l-abort waqt il ta' Alex aġus saliba. Mm. Ovvijament, kellem minn jajt li xorta da maqax li jirti tħolla bort, maċar iktar mill għak ma s Karissimo. Il-PN, pero, kritika fuq kollox. Hlif dik il-bicċa. Voldri, hija naħseb turija uħra l-izzewx partijiet il-gbar s Irridu Iridu jintoġbu ma U Bla prinċipi letteralment ta' xejda u. Naħseb memx assolutament. Għalija, zgulli memx zonak provi ila dil-bicċa xoll. U naħseb nisa nispiegħalek u kol għalix f'dan il-kas ma, ma, ma semmu xej il-PN, għalix il-PN huwa rikattat. Jina sta dik tip ta' rikatti. L-għol u di. Ek il-PN johroċ jikundanna il-Joseph Muscat għalix u favur l-abort. Il-Lejber saħidlu, u jinti mandek il mezzola li hija president tal-Parlament Ewropew li u għallura iffirmati il-charter biex jitħol id-dritt tal-abort, iffirmat mux fissima fissam il-Parlament. U bifer, għaxe t Pero, għallu Bernard Gett. Jgħu u U ma jitxikellimx. Għadġi uħra li t-ġri u il-korruzzjoni. Mela, ħarġet l-ahbar li għabela xtara l-arta taħan zira, ġo xokija u u ma il-flus u minn fejġo. Għallu għisnam l-uħna dik. xekku, jien ħriġ l-kontrat minn fejn sibna li

Lill-laħar. Ma' dati ġifiri, inti għandek political leaders. Li ma' jistaw xitkel, marajin, mfajjar, jina. Tista' tiġi taj, fittis li għandek l-inkam t-tara l-inkam tekstja, natil permess l-kulħat. 50-50-30, morru għaraw. L-kommissarju tal-inkam tekst, il-gazzetti jirdu jaraw xiddik għaraw. Għaraw, l-erfri. Mbżeg. Etnajdem. Mbżeg. Mbżeg. Mbżeg mela fuq il-korruzzjoni il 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 tal għax evazjoni ta' dikjerazzjoni şey ta', ta, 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 ta l-flus. Ma jitkellimx. Dal li ridu n-nis. Tridu ġaħat fil-parlament li mux bis fuq il-television u fuq il-radio għaw ma' melkim. Tridu li anki minn ġo parlament jgħajdom dal-affarijiet. Kem tiswa iktar me ta' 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 parlament ta' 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 Isfen, ma l-independenti. Issa, aħna bħala PMM nus konna, l-ewel t-istatajt li f'waqt il-meeting da li kien għam Joseph Muscat ħriġni l li fuq di tal-abort. Għabiela kien qal biex niftakru wkoll. Li da, ħaj l il-kull min, bħi mwot jowi, għorri t-daħħal l-abort ġewwa Malta. Pero wkoll koll, bħal l-PN da, baħzi iket la, la, kon. Għabiela rikattatu kol. Għabiela rikattatu kol. Għabiela rikattatu kol. Abela, ma jissax joħroġ kontra Joseph Muscat. Irrit ti provajzom saqqa jnaqqa. U saqqa manduċi s saħħa morali li għajdlu Joseph. Nina li rispetta l-opinjoni tiegħek, all right, Palma ma namelin, pero ma naqbilx u l-partit ma jaqbilx. Ma jgħidix. Aċa Bela għan, tant issat il kredibilita. Jigdeb kontinuament, bil-Inglis najdu l-compulsive liar. All right? ma nafxek bil-mati tajċ għiddi patologiku, ma nafx. U tu, u għaw kol bnidem arroganti, superf, eccetera, kif għet naraw minn vari mill l-inġibati jo. Għalix l-Muskat ma jiricċjatak, jgħajdu le, ma naqbilx miħak. Għalix jħossu dajjef, Muskat qed jgħamil disserviz kbir l-Labela. Muskat għet jgħamil l-Lum l-Labela. Dak li mintof kien għamel l-Alfred Sant. U dak li Alfred Sant ma kienx għamel l-Joseph Muscat. għax Alfred Sant, ta' raġel, għalmenu, bid-difetti kolla tijaw, bl-istramberiet tijaw, pero ġabru, ta' raġel li meta ma kienx lider, il-Muscat, ma għamelux b'saten fi roti ma ħaric kontri, Sant issa jitkellem, li jirtira issa jgħid dawk l-affarit kolla li fil-femmatija kellu jgħid zminilu. Ma insomma mintu ma meta rritu għal sant u muskat bil ħaġa li ta' parsi se joħroċ għall-elezzjoni jinnajt ma joħroċ għall-MP. Imma jħalliħim de, inti anki l-umiljazzjoni ta' bela, iva lider tal-ikbar partit, berbajn il-vot. U muskat, għaxar ġimat edin il luma għaxar ġimat elezzjoni l-elezzjoni, izom nindendel, isni l-ġonġol tal-kel, u li t Oraj, right. mux umiljazzjoni għall lider Mux lider ta' partita ta' 0.5% ta, ta' da, da lider tal-ligbar partita partit ta' Malta, berbajn elf. U ma' jitkellimx. Ġabu pudil Il-pudil muskata xe kienu jajdu. Kienu jajdu issa, issa pudil tija il-labela. Għax dini l-politika maltija fiex wasanna jħasra. Politika tal-rikatti tal- jiena ekna nik xfek, eccetera, le, mela mil-ġdijt. Tri, il 58 sena eh? U l-lum dajem tola, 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 eh? Id-doza. Intom, il-votanti, għandkom bieċa jekk U ma, Yek, tridux, nis, That's all? ma li nis, jimmu kattabli. Mala, parti mill-pjan li jkonna, ovvijament, ambjenta ħjar u l-bini. Id-djar l-flettiet li għatiet il-għawret kollom ċertifikat tal-IPBD. Yeah. Oh da, mhux qed il-bod ħafna. Supposta ta' eh7 27 u 30, eh. Ehsa daw, ifimni, jekk ma jkollokx dan iċ-ċertifikat, jaf ikun hemm konsegwenzi li jgħu ma tistax il proprjetà jew ma tistax tikriha, però biex inkunu feru wkoll iż I mean, diġà impossibbli kważi biex jixxu proprjat. Ja ħasir aktar impossibbli. Hassel iktar impossibbli. Eh. Taħseb li ta' ovjament jista' jsir forsi ħaġa biex ovjament nejnu l-daw uż U Unemmen li għar minn eħkin, l-nismu miex informati, jake s-saqsin nisan barra. ħatma ma jafx l-da' minn qed jixxi propieta l-lum, et jisġi mhux tajba għal-erba snin ħamsoħ. Tu To naħseb li li le li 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 jimbena mittu teħt, jiridi kollu, kollu x-insulated. Ġimma sa' iktar tibnita, ta' ix x mal-art, u ta' biss il-xajdu l-membrane, u ta' le, kun tritt ta' għamel u koll, per eżempju, dak il-foam, jow dik il-isolation, issa' u koll, fil-ħitan u U dik sa' tiġik flat, ta' ġiġ t-tletik ma' għamal, sa' tiġik 30,000, aktar spiża daw għal ġodda. Ġvijin naħseb se ikunem un bad żmien għall-antiki, pero li biex metad biħom iridu jiġu kol retrofitted, jiġu ranġati bukol bl-insulation. Mela, imma, again, gain u pain. Il-pain u għal-set 30.000 30.000. Mela, palma minna l All right, ejja l-Europa u għallura Malta, battiħu tiħu kol minn dawk il-fondi, namlu fond specialment għal first time buyers. All right, li għadhom jibdow u għadhom qed jixtru l-ewwel dar li ġallu ma jistgħux jixtruha għaliex ħafna minnhom ma ma Li jis li sejta dawk it-30,000. Hekk man ntikx il-30,000 kollha ma nmenhom ti 20 minnhom żguri. Imma e mbagħad iridu noqogħdu attenti l-kontrolli għax kif jiena l-Istat l-Ewropa yeah. inti sussidju. Jo, li li ba' ba' 10 wabu jo 15. Oni spiċa ma' kmaħċej. Fil-bini, fil-ikel, kollox. Il-ħanizrija, il-kullħat jitħanżer, kjo ġomna. Mux kwiċen ta' re-nationalization di, il-gvern għandu l-kontrolli. U jrit jikontrolla bi' serjeta. Mat ma' jistax jġi, dak porteli, dak jtina l-flus, dak stivala, dak jtina. Mela ma' namlu l-uxie, ma' namlu l-uxie, għallu għamijamlu. Għetin semmi dat-nej, għax huma kbar. Bar u iktar marfin, imma tal kulħadd. Mela one font li se jagħmel tajjeb għal dik iż-żieda li se, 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 se jġiswa flat jew whatever. Tu ejja nagħmlu l-kalkoli wkoll mhux biss bista kemm sena f'u iktar, imma jien nagħmlu l-kalkoli ta' ejna f'u medda 20 sena. Għax inkunu għamilni l-fom, għax inkunu għamilna l-ħitan, għax inkunu insulated, kem il-elf se nifrankaw fuq id-dawl. Fuq isħana li aħna ma ikollna nużaw xafnin qas il-heater u l-air conditioning fil-xitwa biex insaxnu u fis sajf biex nikkuljaw. U si skopri li fl-axħar se tifranka 50.000. Naturalment, il-30.000 irrit nħallasom għall-ewel. Mux jgħakuja problema għazza. U għazza għazza kbira. għazza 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 il-50,000 sena rom ftit ftit imma ra xetni franka. Mux biss si frankajt il-flus in the long run, imma xi frankajt CO2, xi frankajt climate change. Iġifiri e minn flok jiena pajizi se jsir desert f sena, għax Malta edin se nsiru desert, għanna diġa disa pajjiż desert għad dinjeta Nisbaħat pejt kellem fuq għadi. We are the ninth biggest desertified country in the world. Illum, lum il Għalak il-kompli nibni, niħu l-liqi, naqta s-sġar, daw kolla, inkita raffarid biex inżidulna il-desertification. Għakjina sen saħan inqas, l-air conditioner sen inqas, ma' sen uħarġin as U dak sej frankalna, mela mux biss il-flus, in the long run. Immanki se frankana il-ħsar ambientali. Eh, ftejjem iħolli n-tlaħaq dwar il-forced labor li tipo jkun hemm f'pajjiżi fej ħadmu l-itfal u dal-affarijiet u hekk. Dan ovvjament għadu ma rattifikat, però ovvjament jista' jsiru kull. Issa ħafna affarijiet aħna l nġibu minn barra li hu fil-verità jiġu minn pajjiżi fejn hemm iċ-ċip Issa inti però jekk tkun ovvjament lett ħataqbel dan id dil jieġi ferma ta' eżempju għall-affarijiet kollha tipo ikel, karozzi jew whatever jew fuq ċertu items biss. Le jiena nemmen li għandu jkun fuq kollox, għax jiena il-bażi tiegħi hija rispett ta' dritt uman. ma nistax ngħidu tifel, mela inti jaset tagħmel il-kaffe u jieħu l-kaffe kuljum, mela dana alright, ma jistax. Kollha tip għax tefel fl-Ewropa alright, imma tefel ġol-Afrika jista' jkun. Jon kellha x'ina x'qaf Malti u għax Ewropew, mela mek ma nistax naħdem qabel 16. Alright? Imma hemmhekk naħdmu ta' tmin snin. I'm sorry, dak it-tifel għandu dritt tal-edukazzjoni. Dak it-tifel għandu dritt li jilab. Dak it le... u dik it-tifla, eh, għandhom dritt għall saqafu fuq rashom. Allura, le, emmek, minġit, gain and pain. Nipreferi Iva jiena, issa tajli minnu jgħet homeless Malta. All right, imma stat soċali irrit jiprofa jibbilanċa billi minn għandu l-aktar, jgħati l, -aktar. Jati -l -a. Eh, jati aktar All right, mela, u għanki aħna, Għanna nibdow għax ħafna minnom minnhom li għetji finanzjaw li l-kumpanijik bar, Ewropej, Amerikani, eccetera, bit-ċip labor taħħom, un-battu għumam s għankin għarom id-deb minn ġol-reverse, u kollu dak-kollu, kollu għaw kanserijiet, għax kollu jużaw chemicals verament minn. Ta' t għastra, li preferin xi xaħġi ktar għal prodott All right? Li preferi kunem għall fondi li għall Imma li dak salarju deċenti. Imma talking about iż-żar, ħana ħaġa f'Malta li jiena se tkun fil-programm elettorali tagħna. Id-diskriminazzjoni fuq ageism. Jina tellajt jien waħdi pratikament ġibt fuq l agenda Nazzjonali il kwistjoni tal pensionijiet għall lander dawk li twildu qabel is-62. All right? Li huma diskriminati issa llum. Konna tkellimni jew kollha. Dawk illum, inklusi jiena minnhom issa, et sa massimu ta' 82 tu kienet sa sena l-ohra tu għautu tri. Massimu tu 80 euros fi ġima inqas. Min min palek tu fi 60 wara 62. Għadek ma xottu ix, ma metta t-tu Inti tibda t-tu. Ma jkonni x għalon. u Tibda 82 iktar minn dawk ta' pre-62. alright, għax t 10,000 telef bis, sfortunatament, mid elf se jeħdu dis-sena euros 47 mill-82, ġistaj nżu difference għal-73. l L-oħrajn li għedin f-kategori A, f-kategori B, li l-bolla kategori C, mus jeħdu xej, inġustizji kbar. Imma, lejġ u għali diskriminazzjoni għada bis, emħabba ħabbaleta. eta izif, ma December 61, nijħu, 80 euro għin, għas minna kax inti t 61 January 62. Imma, għanna u koll eġisim. Mat f U diħat mannuta, u jina se tkun fil-programm elettorali. Mela, jina, meta kon zaħir, kiku jina għamil t-sess ma t-fajla ta' zbatax, kon nispiċa l-ħabs. Ta' under underage. Illum, tista zazax jistow jizzogġu ta' 16, jistaw jgħamlu s-sess ta' 16, jistaw jħorġu għall-elezzjoni, jistaw jisiru sindku, Pero, jekk jaħdmu, għata xe għalek għet nġi għatċi plejber, jekk jaħdem ta' 16, il-bolla minn 16 ta' 18 tarmija. Ta' fu, li għadek, jintem bħal. Da' mu għax, nafu. Ma' ta' fxiex ma' miltix. Kemaw zazah li bdow jaħdmu ta' 16. All right? Illum għan ti taħdem 40 sena. Mela, ktar li kim dejk naħdem ta' 16. Uxek, nista' nħoġ ta' 56. Bil-full, le, ti ta' 58. Għalx 16 to 18. Mormija. Issa jinn nifem li fi meta ma Na namel sess ma ta' 17 għax nisbicċa l-ħabs għal xi u kol il-kien il-xol ta' 16 u 17 ma ma joċ imma titħalas il-bolla. Imma sara bdilt da' kollu għazwiġijiet għal biex toħroċ il-sir bix biex għall-elezzjoni. Għalix ma mbiddu iċ għassol u li min ħareċ jahden ta' 16 joddulu il-bolla dawk il-sentej bolla. U għallura, meta tiġi biex il-maximum ta' forti, joddu kol, Metika, again, da, Na, ma dika, again, diskriminazzjoni mux fuq it-tfal da' issa ta' Rwanda, mux fuq it-tfal ta' l-Kambodja, fuq it-tfal Maltin. Fuqkom, fuqkom li bdejtu taħdmu forsi ta' 16, u um ma' asbissi realizzajtu li sejar mulkom sentej bollar xej, ma' titħallasa. U oh, għom, mela, kenta settax bada ta jahda maġ bżon għal-familja. A... Ma mela, mela, ma... mela, kapriġda, emmini uh -huh. li ti manten il-familja, mislu missiru, u kellu jħroċi għaxxol. Mela, ejja irranġaw għanki daw, ekket nimxu ma la... l-etajt. Tajtkom ta' ejġizm, diskriminazzjoni ab'bażi ta' eta, wahda ta' tal pensjonanti pri-62 u post-62, u għada jessa ta' l zaza -l -l Fi -l ta' 60. Fil-programma elettorali tijaj li karti,

N-naħsbu fihom minissa. Mela, ji oħra li ju kollet t-domina t-statejt l-elezzjoniet tal-Parlament Ewropew hija l-gwerra li fl-Ukrajna. Li ju ovjament, donna li taqbel li speċi jibqaw l-armi kosta kollox l-Ukrajna u li jibqaw jgħildu. N-nies jisom d-men industrijt, ovjament, għet għergħera ġet l-affarijiet tal-ħajja ta' kull u in forsi instabilta. <coughs> Enti, bħala bniedem, għak tkun għedet ħa taħdem għal-paċi, għax suppost l-Europa edha l paċi U għal-kem naħseb li forse ġiġnaħat jennaf għamlu l-affariet eħzina taħħom. Il-kelma paċi mill-Europa ma toħroċ imkien fil-prezent. Eħ, naturalment jenna naħseb li laqqasem minn fejn saqsija, dil mistoqsija fis sens li l-Unjoni Ewropea twildet bħala paċi, l-Unjoni Ewropea twildet propju minħabba fit-tini gwerra dinija. All U l-ewwel trattat tal unjoni Ewropea forsi ħafna semmija u minuti jarana ma kienux ma jafux. Il ewwel trattat ma kienx common market ta' jew European Union, jew Common Union, taf Jismu Coal and Steel Treaty. 1957, meta saret jidil 57, trattat tal-faham u tal-azzar. ta ta' diġandax taqsa. Kif sirna l-lum l-European Union? Għaxi il-faham u l-azzar kienu ż-żewġ minerali li minnhom me l-armamenti. Mela kontrol fuq il-faham u kontrol fuq l-azzar kienifisser kontrol fuq il-Germania, kontrol fuq Franza fuq kemmi produċu armamenti biex ikonna l-paci. Għaliex ma stawx ikon konna l-ewel gwerra dinja, t-tini gwerra u t-tiraċe. Il-proġett Ewropew u proprju ta' biex jirrizolvi l-konflitti b'mod paċifiku, bin negozjati mad dmar mejda, U aħna għanna il-Common Foreign and Security and Defense Policy, il CSDP. All right? U dinna propju biex ti prova t-wassal għal-paċi. Nima li aħna għanna għaf bosta t għal-paċi li huma l-gwerer, Iva. Li huma il-steddidit ta' sigurta' Imma anki il-climate change jgħat-teddida l-paci. Nofs il-gwerer li għaw fil-dinja, iktar minn nofs il-gwerer li għaw fil-dinja, huma problema tal climate change. Tafu? sens Nofs il-climate change, ila ta' għadja, ila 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 il ila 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 il ila ila il ila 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 Il-climate il ila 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 il ila il il Illum lum għamxie sebbik s-sittin gwerra l-lum għaddejn fil-dinja, xiet 35 minn l dwar il kontroll tal-ilma. Min jik l ilma In l-ġittu u s-Sudan, l-ġittu jiddħi ġidi jam dam u xajdu għabħal-issa, sa t Bix i-wqqaf l-ilma, tamnil, għall-jużħa għall-ħalijħi għu għaxxoltija, u s-Sudan ma jisil-lum xiktar il- Totalun bil-ġuħ, totalun bil U għallu għallu il-gwerer. L-Iżrael jikkontrolla l-ilma kollu li muġu għaza. Per eżempju, u l-elettriku, meta tajrit ċt. Jalaqleg. Putin urina, ed-didna, u mar nesċilux. Se il il-gass, għatmutu bil-kessa fl-Europa. E tamen, il-gwerer jiġu anke min daw, dawn ma' security threats. Mela, daw jiridu għana. Noqodu attenti għal-jom, o rajt l-nugualjanzi. Ek jina niprovanis s-suttalħattiju. Mena l-Europa tit biex b'mod imma multinazzjonali, mux unilaterali. Per-eżempju, eh, jina najt li eh, u għazbaljat li l amerkat mura rasa, u għallu għal-ek jinn nishti li l-Europa tkun iktar koezza, tkun iktar uda ċerti affarijiet, għax per-eżempju netanjahu wara dak il-ħruxija ta' Hamas f'dik il-7 ottubru. All Il-reazzjoni ta' Netanyahu hija o xena. Fall nesa O xena. f'addej romblu. Għalix? Għax l-uniċi li għandhom influenza, vera influenza, u ma l-Amerikani. U l-Amerikani minħabba politika interna, eccetera, ma ma' fsux sa' għajom għalur, tiqaf Stop! issa bdow jaċċennaw. Iżgur għara 30.000. Kem juqqos? U kważa għal għal għallu għal kiku kien l Europa iktar b'saħħita? Mux il-Germania taħseb għalija, il-Franza taħseb għalija, Malta taħseb l-Italja għalija, eccetera. Kiku aktar ma' fil-foreign policy. Kiku forsi taħdi l-isma, se nwaqqaf importazzjoni lill europa kolla tal-larinċ, se nwaqqaf l-importazzjoni ma' izrael whatever. U forsi, u forsi,

partnership for peace, daħnu na tu 2008. 2011, iġvir 13 senilu, il-Labor Party. ħavot li jibba fil-partnership for peace. fuq. Il-gvern, il-gvern tal-lum. All right, il-laj soldati ma' jgħat, osse ni t-faltana imutu, sa' le, għatman namorru għal-gwered, imma l-inti t pis-sigurta' dik bil-forsi tamme, għanna nafu il-Labor Party, il-Nisa Labor li għati jgħajtu u jwersu. Jafu li jaħna fit-2008 morna l-Giorgia, batna s-sultati ta' l-Giorgia. Peacekeeping imma dejem kis peacekeeping u diffi, mux biex jattakaw okej, biex jiferqu. Jafu li fit-2009 morna l-Galf of Aden. Soldati Maltin, battaljoni xikultan, reġimenti ta' tletin ruħ. Jafu li fit-2009, oh, mit-2009 in Gaza aħna. Jafu li is il-Somalia fit-2010. Jafu li morna l-Libja fit-2011. Li morna il greċja il bulgarija il pola Daw kolla soldati. Ja li l-lum il-gvern Maltu jinn bel-miegħu ti' jipparteċipa fil-missjoni Aspides tal-iw, tafu x'inhi il-vinjoni Aspides tal-iw. Perżempju f’di ma biex mal-graffiti.

biex li kelli għagġi fl-Europa u għanki għanna, jgħasal. U għal-kontra għarad tal-Inglisi, ma naqbilx. Għammiva kik u naqbel mal-graffiti, ma l-Amerikana. L-Amerikana u l-Inglisi għedin bil-vapuri tagħhom Biex għek kemżon jgħattakaw u għol. L-Europa, il-missjoni Aspides, hija biss only to defend. edinem madwar il-dajja u l-madwar il-dajja u għek jġiġaħat. għal-drone. Jo, whatever, di jattakka, all right? U jina naqbel perfettament fuq ħagġajek. -ja e Iġi firi li najdu in aria, O šoh, no ma suldati nibatu s-soldati, fl-armata għamil u mar. Da -un, da -un, ta' li jahna, l-armata ta' għana tmur ta' eżerċizzi ma l-armata -la, irlandiza. Ar nibatu s suldati għamlu sena sentaj maħom. Ma l-armi italjana, na' fuli jahna. Saħan sitta ma l-armi torka, nafu na li il ilna is snin Issa mux kampanja elettorali niprovaw biex jinn il-mezzola u mezzola għajar il-liħor. Le, għajna raw realtà Mela, għalfini ta' paċi, Iva, jira nemmen faktar multilateralizmu li naħdmu fl-imkien u nipreferi li kolna nis li naħdmu fl-imkien mill-li u uh, jgħabatu jfajjar. Aktar koordinament, aktar koezjoni, ko dejjem għalfini ta' paċi u għallura li ta' difiza, għat mandat li tmur ta' takka u boots on the ground pajizi oħra. Dika li. Issa biex l-axar fuq din il-ħagġa, ovjament li ju t-istatajt in ġenerali jaqblu li l-Ukrajna t-tħol fast track ġo li ju u għanka xie pajizi uħra. Enti ta' bellax da' emmena ti' argumenta, ma' jistaxi kun jistaxi l-standards li kanna xie darba jenzlu jitħol kolħat, bitgerfi xut taħwit li kollu ġol l u forsi, mux forsi, zgura n-naqsu un komplu l-standard stana, enti xtaħseb fuq għadi. Naqbel mija fuq di. Jina naqbel li għanna n-komplu l-Ukrajina. Għaxina najt, jina dejem najt, meta jġu da situazzjoni, dejem nħares lejja. Najt jina Malti. Kiku jiddaħlu l-isqallin ġo Malta. Jina għan il-kassola. Nishtiq li jġi xaħat jajna l-inna l-Maltin. U l risposatija jja Hekk Ekk l iva, mela la Putin daħal fl-Ukrajina, eh, nifem li għanajdu iktar u iktar għalli xumma il-frontiera tal-Europa. Pero mbaħt ma naqbil xassolutament ta' di għajan daħlu għall l-ewel li biex nuru għom la poċtana. Li aħna nistaw nuru għom la poċtana billi najnu għom. Eh, imma mux li ndaħlu għom. l-istoria rritna, anki l-Bulgarija, anki l-Rumanija, Li meta ma tkunx ippreparat economicamente bis-sistemi implejs tal-Unjoni europea sistema ekonomika commerciale ta' taxxi, ta' vet, ara kemm aħna kell għandlu. Xorta ta' mini jgħadu. Aha, waqt overall, imma kellek tagħmel dak kollu, ħadna s-snina biex na minjon. L-ewwel iridu jagħmlu dawn l-affarijiet għax inkella! Imbagħad In the long term, mela għajnuna lill-Ukrajina, iva! Għalix, situazzjoni inti ma tistax l-bnidem li jaqbatu ti jitħollok. Tajlu, u jirikattak, għax jistaxi għieħna fi rikatti. Jotħallin nżom il krimija jotħallin nżom il-domb, Jotħallin nżom, inkella, għalma jekin inċedilek jom bat-tini b'dow, tini għwerab dinni għabdi teku l-Ingliżi, eccetera. Għallu il-jitħoll, jitħoll, ġol-Polonia u jgħamil, ma xej, għal għax għazbu u il-Polonia. Far away, ju, far away il-Polonia. Eman bat, s vera vera dinija. Illum, ġal fat li daħal ġol, l Ukrajna. Aħna zidna l-immigrazzjoni ta' displaced people, bel fluħ. Taf li li ġo Malta. U dikja part. U dikja part. U minn lajnuna ta' u koll l-Ukrajna. Allora, dak iva, imma li jitlu Fi żmien sena sentejlek: l-ewwel li tit tipprepara struttur, jien nibżas sfortunatament minħabba l-fatt li hemm il-gwerra għaddejja li se jkun diffiċli li toqgħod inti taħseb l istrutturi ekonomiċi meta qed jibombardja ku kisfrulek kull memm għalizejn tim. Eh, issa l-aħħar forsi ixxju li nistgħu naqbdu titellem l-Ewropa kollha tissir ixju. Aħna l-Ewropa nafuha speċi bħalha jisalben jiena tad-Demokrazija u fejn kulħadd jista' jitkellem u nsommha tal-affarijiet. Inti l-ewwel wieħed. U għol <laughs> no, <laughs> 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 li tkun ċenzurat? naqqa mi xandir nazjonali, daqqa ħaġa ħara. Mux daqqa dejjem. nazjonali dejjem. Dejjem, il-wan 99% minnek, normali. Issa, ovvjament il-partijt iż-żar, mux inti bis. Għanna partiti li fil-verita u ma jow right wing, jow extreme right, lo da' u għolet li li għatikunu ċenzurati minn dibattiti u minn dal-affarijiet. Inti, e temmen li għalmenu fi zmin elezzjoni, e nejdu fi zmin elezzjoni. Għandu jkollu kull ħadrit jitkellem. Għaxina dijed bezzani, għalli folder jenti forse ma jredu u xaxat t-tolas il-kven. Liħor ma jredu għax xaxat forse ma joġbux ċertu nis. Liħor forse għax religju z-zajet. E feħat għata u l-lajn, kull ħat minn joġbux id u xaħat jgħabat jgħajda mux tajjeb ta' mal-qul ħal-qul. Għanajdi, jena naħseb li għawek għet nkunu ċari għet nireferu iktar għal Norman Lowell u għal Imperium Europa. Iktar li iktar minn kullħat. Pero anka l-parti tabba, eh, saħat jieġi ċansu għatu koll. Imma nasib li għbar li u dal-kas. Jiena nemmen iva fil-free speech u nemmen li kullħat għandu jisemma leħnu. Pero nemmen u koll li ma tinti tibda tajt affarijiet li mux aċċettabli, jiena naqbes fuqek u najlek. Ġvijin ma l-ebda problema li, per eżempju, l-Norman Lowell jieġi per ambat laqasirriti kolli snowflake da prezentatur, li daj aħidlek kattiverja, per esempio, alija, kattiverja, li aħidlek, because if we have a disabled, severely disabled baby, we will kill it softly and gently within 24 hours. O, inti li intervistani! I yes, thank you. Next question, next question, next question, ziggi. Jina najd l-ħalik tajda, emma najd inti, fosok jom intiġ, inti, inti li toqto l-persuna għada t-twilet għalli d-dizabilita serja, u l nis għaxin l-nis, minnet jarana, ikun jafx taħseb dik il-persuna, u għek jettivvota l-dik il-persuna, taf li inti taqbel ma dik, għandek kull dritt. Jena irritu koll, Nuri, li jek inti Opinjoni di? Ollak, tkun fil-fema, inni sa' mal-tejn da' u gżbir li moħħon fil-karriera u li moħħon kolla li bsina, mux jenna etni me tal-lowele, biex matas bajja biex tejn, eleganti u moħħon biex biex jadmu u jissi u jisiru jifirxu soċjetà Dawk għandom joqodu d-dar l-babies, għax il-babies maltin muxet jitwildu, u se ispicċaw bis kolla suet. Mela, dik opinjoni. Mela, nisa maltin, jekk intom taqblu li mantkom xikolkom karriera, u li għandkom intom tipaw bis id-dar, u tam biex tamlu l-babies għall-itkabru l-popolazzjoni, jiena rrit li jintom tkunu tafwa. U, again, il-kommentatur, irrit il li najdi l udi junet najdi direttament jien. Mux, thank you. Next question. Um, thank you. Next question. Għalli, inti tista ta' Man, Mana jen semmejt lek kattiverja, lek opinjoni, u sa' sen semmejt lek gidba. Jekk inti tittiġi ta' għedli l-gidba li 6 miljon ludi man, man mux veru, minn Hitler. Li ġiex miljoni sinti u rom, ċo e All right, man atlux tittajda ma imma najlek għid giddib. Jina najlek in giddib. Mux veru ma qatlux, in qatlu. All right? U konna nitkermu fil karozza jina t il-riċerka fuq il-Maltin ta' Korfu. E, fin 1944, ma ta' daħlu nazisti ġo Korfu, sabu 456 Anglo-Maltis. Maltin. Hitler ridom jiddeportom ġowa, ġo, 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 ġo l-lagers ġermanizi. Ġinista nizgurak jina xajt il-korrespondenza li kienu jazistu dal postijiet, mux inġib il lowel Jajda, un odu, thank you very much, eh? prosit un auguralek, na auguralek, zik. Et, so et e na il Pelo, e li giddib, u li nis daw l-om daw laffariet fitxom, nies nis jistow jajdu għara l-owel et jajtek, u kassol et jajtek, jessarit nazel, un bat għandek id-dritt tazel il-mentrit, pero e jankun unċari. Għaxina, il li dawni l-idejat jinstemaw, għaxa ħer jinstemaw, mill ta' parsi I told you so, I told you so what? Mi si si sa minna li nesan moru bil bastun, ġo l-Parlament Ewropew, no jidlu ma maħna, l-ħat barrani, jina għati biex s-sana aktar mux nimi ta' eżempju ċarissimu tal-immigrazzjoni. Meloni, Giorgia Meloni u Matteo Salvini, kullħat jafu minnu maċan tal-televizjoni italjan, eccetera. Dawna u mumiex għarni l-kassu l-għawlu għilta, dawna il-leaders tal-wihet mis seba pajizi l-aktar għawija fil-dinja. U huma prim ministru u ministru. Mux kandidati eh, daw, okay? all right? Dawna għamlu l-kampanja elettorali bazawa fuq li neħu l-immigrazjoni s-suma għal-kontrarju taħna għandhom il-problema l-immigrazjoni irregolari, specialment mit-Tunizija, sa' mux tant mill-Libja, F'sena li ila fil-poter meloni minn safrar, għandi li statistiċi ta' frar, l-ungedin ħana f'martu. F'sena li jana irduppjaw li ma' kritika u għuħle, għax għedbet. Għallu, jina xetti provanaj dilob. L-imbelli jieġi l-ogħel. U jgħajda kaxek li vajgħu in the parliament. Namlilomek bil-bastun. All right? all right, taħzbu li se timbidel il-politika Ewropea u li mhux se jidħol iktar Malta. You must be joking. Jimman ma nitmellax bin-nies. Hija problema serja, mhijiex problema faċli u um mhux se nsolvu hekk. Ma solvuwiex Meloni u Salvini b'dawk il pożizzjonijiet tagħhom Laqqa aħna. Allora jien irrid lin-nies. Iva nirid li jkunu jafuhom dawn il-pożizzjonijiet. Għalli jissu jazlu. għal dak għal s-sabiħ tal-konfront, U tal-l-għadda. <tank> tal-l-għadda, <alcohol> trak, ikonu, l-għadda. fuq innet. net u għatin redden il-ħin kollu, mux il-għadda, jisimawni, ta' n-net jħorġu, jikollux bra, pru, jikollux għud, mull fuq il-għan, n un u najt, għali, jgħref, ma <marcribing> ta' nismax, għanda l-ikpina taħat, umma tibda s-sal-standing ovations ostra l-Robert, kun se għasaf ostra, kun għatijajt iċċuċħati, kun tan, emma, ekk,

Anka l-partijiet il-gbar, eżempju. Ija, mux. Nablu. Nablu. Mux fondri. Azzar Issa jem. għaz biex nistemaw. Mela, daw kusbaħum bħal. Mela, laħħal messaċ għal fjandom jifudaw li Ah, jina, l-għu għanet, għaxi smajtu daqxie mill l-idejat ti għaj u għallura l-lum tafu ftit aktar dwar l ti Però Pero l ti għaj maħmejtomx l-lum, jina bħal ħafna kandidati

Li li tistaw t-fittxuni, tistaw s-sibu, forse 35 sena ma s-sibux, imma, għax il-Google ma kienx jesisti, naħseb s-35 sena ilu. Pero, ille, ekt il-Google, ekt mur youtube ekt il-Sessib, nit-tkellem 20 sena ilu. 25 sena ilu, jina milt artiklu fit times ekt il-20 sena uħra, ekt il-Pawsejri, ekt il-Mportaw il-Karotzi, ekt malta s s s s s s s għax s s s s għax s mill s li s s s s s s s Iġviri, jiena għandi naħseb konsistenza fit tajjeb u fil ħazin għax jistan kun kol, per għalmenu li jiena taf li jiena trajt għad, jiena li l li nkun ambasċatur, għarajti nazjonalisti, nazjonalisti offro li taħt li nkun fuq parti minn l-ambjent, min fuq xie komitati tal-ambjent, lejo brinkata, lejber, meta sar ministru offri li nkun fuq il-waste Serv, direttur tal-waste Serv, jiena la pozizjonijiet. U as flus ma jemuni. Għandi in sena, ġina sort ekti dem u iġdi. u iġantik, bil-ponot, id-dispjaċini bil ma nistax. kun istaniblu, iblu kun nitħala l mr Molta u Mr. Universe. Imma, jaffu il-politika Ta' Tafu jina, you know, what I stand for, 30 sena, u nasib li jina kredibli, għax konsistenti. Ovvijament, j-opinjoni ti għaj j-soġġettiva. Ne, muxakka, ovvijament. N-hopi l kom ġudikaw u l-votu għafidejkom. U għorġu votaw. j jekk intom j-mdejk jnum um azzin. al bil-politika Maltija, Jekk ma ti votawx intatu vot bla-matridu biex tħallu pozizjoni for labor tu PN. il PN se j-juhut ti għalix il-laburisti li t'azzu minn mit ta' bela u li mussa jivutaw ma jiridux il għal fuq il-nazjonalisti, mela għalmenu ġibuwa 3-2-1 biex natu dan l skoss li l sistema politika maltija ta' 58 sena ta' żewġ partiti biss li waslitna għal ċerti porkeriji u ċerta ħnizrija li ma jixraq il niġ Għanna ridu natu tama li zazaħtana biex jiqpaw Malta biex inġibu lura l-ura Malta tu għom pajis fejn meritokrazija terbaħ, fejn il-ġustizja terbaħ, fejn korruzzjoni korruzzjoni kem in innaħuwa u fejn u kunaw ġustizja ambientali u ġustizja sociali Jiena jete malek. Fidejkom biex tazdu. Ma, nir ħafna tal-li kont maħla u ovvjament għaddejna bosta punti, nawguralek ukoll koll għall-elezzjoni li kollok suċess nir mm -hmm. e, il... ta t tal li kienu manna lejla Għanna u koll issa fuq il-telegram ta' għanna u koll testaw t għemmek biex u konem njew ġornati Eħen kollu u ħedġiċkom biex tarawna u koll il-ġemadihla. Grazie ħafna.